Minkejja li Malta kisbet l-indipendenza mir-Renju Unit fil-21 ta' Settembru tal-1964, skont il-Kostituzzjoni ta' pajjiżna, ir-Reġina baqgħet meqjusa bħala il-kap tal-Istat Malti bir-rappreżentant tagħha ikun f'Malta. Kien propju 39 sena ilu meta pajjiżna ħarajh f'idejh u beda jitmexxa għall-ewwel darba minn persuna għal kollox Maltija. Kienet il-ġurnata ta' 13 ta' Diċembru tal-1974 meta minn dakinhar il-qudiem ir-Reġina tal-Ingilterra ma baqgħetx aktar il-kap tal-Istat Malti u pajjiżna beda jitmexxa mill-President tar-Repubblika. Is-seduta parlamentari ta' 13 ta' Diċembru tal-1974 kienet waħda storika u tmexxiet mill-Speaker tal-Kamra tad-Deputati ta' dak iż-żmien l-Ispiżjar Manuel Attard Bezzina. Dakinhar minn 55 membru fil-Parlament, 49 deputati votaw favur fil-waqt li kienu 6 deputati tal-Partit Nazzjonalista li votaw kontra l-Kostituzzjoni tar-Repubblika. Dawn kienu in-notar George Borch-Olivier li kien il-kap tal-Oppożizzjoni, it-tabib Paolo Borch-Olivier, l-avukat Albert Borch-Olivier de Bouquet, it-tabib Alexander Kakija Zammit, it-tabib Alfred Bonnici u l-avukat Joe Cassar-Gallia. Bħala l-ewwel President tar-Repubblika Maltija kien inħatar Serent Nimamo li sa dak il-jum kien għadu l-Gvernatur Ġenerali fil-waqt li l-mexxej Laburista ta' dak iż-żmien, il-Perit Domingo Mintoff, sar l-ewwel Prim Ministru ta' Malta Repubblika. Matul dawn id-39 sena bħala Repubblika, wara Serent Nimamo inħattru 7 presidenti oħra li servew f'din il-karika prestiġjuża. Dawn kienu il-poeta u politiku Anton Buttigieg, l-unika President mara sa issa, is-Sinjorina Akata Barbara, l-Aġent President Pawlu Xwiereb li serva għal perjodu qasir ta' sentejn bejn l-1987 u l-1989, it-tabib Censu Tabone, l-avukat Ugo Mifsud Bonnici, il-professur Guido De Marco u Eddie Fenekadami. F'April li ġej, il-President tar-Repubblika attwali Dr. George Abela mistenni jħalli din l-ola kariga ta' pajjiżna minħabba li jiskadi it-terminu tiegħu.